Il-konfużjoni se ddomu se tieħu żmien biex tgħaddi l-kriżi li teżisti fl-industrija tal-kostruzzjoni. Dan intqal fl-editorjal ta' Times of Malta illi sostna lin-nies li jgħixu ma' ġenb sit tal-kostruzzjoni għad iridu jaraw selim appunt ir-regoli l-ġodda se jiġu segwiti u nfurzati fil-prattika. L-editorjal enfasizza fuq l-infurzar tar-regoli partikolarment minn mindu bdiet l-esplużjoni tal-bini. Bl-editur jinsisti li ftit li xejn huwa sorprendendi li hemm ħafna xettiġiżmu dwar jekk l-infurzar u se jkun b'saħħtu biżżejjed. L-istess gazzetta tajt li l-Prim Ministru Joseph Muscat ħass ir-rabja nazzjonali dejjem tikber wara sensiela ta' inċidenti u l-Gvern fittex li jeħles mill-ħtija billi daħħal qatt ta' regoli ġodda li jistabbilixxu linji ta' responsabiltajiet aktar ċari. Iżda skont l-editorjal, il-Gvern bilkemm jinsab f'pożizzjoni li jiskolpa lilu nnifsu minn kriżi li kienet parzjalment mibdija minnu, dan għaliex ma kienx attent biżżejjed biex jippjana l-qudiem meta nfetħu l-bibien għal ħruġ tal-permessi tal-beni. L-editorjal tenna li fi żmien ta' sospensjoni temporanja tax-xogħlijiet Muscat kien fid-diviża tal-Gvern huwa kien hawn li għamel ammissjoni ta' falliment dan għaliex ma jemminx fi pjan fit-tul. L-editur jisħaq li l-periti li għamlu xogħol ħażin u aktar il-benija ma jistawx jaħarbu mill-ħtija għall-irregolatajiet, iżda il-Gvern u l-awtoritajiet tiegħu għandhom parti kbira mir-responsabilità. Għalhekk tajt it-Times hemm il-ħtieġa għal azzjoni urġenti biex l-industrija terġa' ssib saqajja u tkun ikkontrollata mill-aktar fis.